Bil-fatti, l-Ena Malta illum hija kumpanija li bidlet id-direzzjoni. Dan saħqu ċermen eżekuttiv tal-Ena Malta Fredrika Zoppardi f'kummenti ma' One News b'reazzjoni għal rapport ta' Standard & Poor's. Rapport meqjus bħala ċertifikat ieħor għal ħidma tal-Gvern biex minn mażra l-ekonomija Maltija b'1 biljun dejn l-Ena Malta issa waslet biex qed tagħmel il-qlieħ. Imma kienx l-ewwel upgrade li kellna, imma kien ir-raba' upgrade. U qed ngħid ir-raba' upgrade għalfejn. Għax dan huwa pjan sħiħ, pjan holistiku, tlaqna minn kumpanija li kienet qed tagħmel it-telf u t-target tagħna hu għas-sena 2017 li tkun kumpanija li tkun qed tagħmel il-profitt u bażikament tkun qamet fuq saqajja. Lilim il-proġett tal-Power Station f'Dellimara u l-eluq tal-Power Station tal-Marsa fost proġetti oħra, Standard & Poor's tinnota it-tisħiħ fid-distribuzzjoni bħala element importanti għat-titjib fil-qagħda tal-Ena Malta. Fatt li fi kliem Zoppardi jirrifletti l-investiment li qed isir f'erba' ċentri tad-distribuzzjoni ġodda madwar Malta u Għawdex. Qegħdin ninvestu fid-distribuzzjoni, l-investiment tagħna huwa ta' madwar 8 miljun u dana biex ovvjament igawdu il-konsumaturi tagħna. Fl-aħħar mill-aħħar jekk aħna ninvestu, il-konsumatur huwa dak li se jkun qiegħed jigwadanja. Bil-konsumatur fiċ-ċentru tal-operat tagħha staqsejna lil Zoppardi kif Ena Malta b'saħħitha tagħmel differenza f'ħajjet in-nies. Jekk aħna ma nibqgħux nisselfu sabiex niġġeneraw u dak niġġeneraw inbijawh bażikament mingħajr l-ebda forma ta' profitt ta' xejn, aħna ma nistgħux ninvestu. U l-konsekwenza tkun li jkun hemm aktar tuħ ta' dawl u ma nkunux nistgħu ninvestu u dan għad-detriment tal-konsumatur. Jiġifieri finalment jekk l-Ena Malta timxi l-qudiem, naħseb li il-poplu, il-pajjiż u anke l-ħaddiema tal-Ena Malta kollha kemm aħna nimxu l-qudiem.